Owen Bonnici għall il-Partit Laburista jilqa b'sodisfazzjon il-bidla fil-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista li nduna biżball li kienet jagħmel brabta mal-liġi tac-ċensura. Il-kelliem Laburista għall il-gvern mexa fuq dak li propona l-Partit Laburista sa mill-bidu ta' din il-leġislatura. Nesprimu sodisfazzjon li l-Partit Nazzjonalista fuq il-kwistjoni tac-ċensura ġemana. Wara il-kritika qawwija u feroċi li kien għamel fuq dil-issju, il-Partit Nazzjonalista ġi mal-pożizzjoni tal-Partit Laburista. Aħna qed ngħidu li hemm iktar xogħol xi jsir, lesti nipparteċipaw fid-diskussjoni. Owen Bonnici qal li fil-bidla tal-pożizzjoni tal-gvern hemm element ta' konvenjenza għax il-gvern kien ilu żmien twil jikkritika bit-tliet proposti mill-Oppożizzjoni. Il-kelliem Laburista qal li l-gvern fl-ebda mument ma konsulta mal-Oppożizzjoni dwar l-emendi proposti fil-liġi tac-ċensura. Iżda l-Oppożizzjoni xorta lesta taħdem mal-gvern sabiex ikun żviluppat pakkett ta' liġijiet fl-aħjar interess ta' Malta. Hemm difett kbir illi dak l-artiklu kriminali li fuqu ġew imresqa dawk iż-żewżażagħ fil-każ ta' Realta dak mhux se jintmess u aħna jidrinna illi rridu nirrispettaw il-persuni kollha fis-soċjetà tagħna, però rridu wkoll naġġornaw id-definizzjonijiet li hemm fil-liġi. Owen Bonnici qal li l-Ministru Karm Mifsud Bonnici kaxkar sa qajħ fuq emendi li jistgħu jsiru f'artiklu 208 tal-Kodiċi Kriminali li jikkundanna t-tixrid ta' materjal pornografiku jew oxxen. Dan ifisser li sal-lum f'każijiet bħal ta' Alex Vella Gera u Mark Camilleri xorta jistgħu jibqgħu jitresqu nies quddiem il-qorti. Owen Bonnici saqsek il-gvern ma biddilx il-pożizzjoni tiegħu fir-rigward tal-każ fil-qorti kontra Vella Gera u Camilleri. Wara li l-Avukat Ġenerali fisem il-Gvern kien appella mid-deċiżjoni tal-ewwel qorti li l-liberat liż-żewġ irġiel.